It-tim lokali tal-kickboxing Wushuki kompla jġib unur lil pajjiżna bil-prestazzjoni eċċellenti tal-atleti tiegħu fil-Kampjonat Dinji tal-World United Martial Arts li sar f'Argos il-Greċja. Ġewwa l-klabb fil-Mosta tkellimna mas-sensej Alan Borg li flimkien mal-allima l-oħra igwidaw lill-atleti sabiex jiksbu riżultati sbieħ f'din il-kompetizzjoni unika. Aħna bħala klabb qegħdin affiljati ma' Federation barranija Ingliża bbażata Londra. Di kull sena torganizza World Championship ġo pajjiż differenti. Eżempju Malta saret darbtejn, 2016 and 2006. Dis-sena kien hemm isir Greċja, tellajna tim ta' 5 min nies. Ġifieri ġibna 3 win, waħda lost u wieħed ma kompetix għax l-avversarju tiegħu weġġa fil-fajta qabel u ma kompetix. Ġifieri overall aħna morna tajjeb ġibna 3 trophies, waħda lost vera u waħda ma ħassem. Iltqajna wkoll ma' wħud mill-kompetituri. Huma spjegawlna li minkejja wħud minnhom għadhom ta' eta żgħira ħafna irnexxilhom iġibu unur lil pajjiżna u ddiskrevew din l-esperjenza bħala waħda li ma jinsew qatt u pass kbir fil-karriera tagħhom. Trejnja kważi 3 snin, f'Novembru na 3 snin. Eċitat li kompetejt u ma kienetx l-ewwel darba. Kienet esperjenza sabiħa li sirna nsifer barra u nikkompeti ġo Championships tad-dinja. Kienet l-ewwel darba li sifirt barra biex nagħmel dal-isport, nikkompeti f'dal-isport ġo barra minn Malta. Kienet esperjenza sabiħa, tieħu gost ħafna, laqgħuk u tħossok isek fil-kultura tagħhom. Is-sensej Alan Borg temm jgħid li dan l-isport li qed isir aktar u aktar popolari mal-Maltin filwaqt li wħud jippratikaw b'mod kompetittiv, ħafna jfittxuh bħala mod sabiex jaqtaw mir-rutina ta' kuljum u jibqgħu b'saħħithom fiżikament u mentalment. Barra minn hekk, għalli l-atleti diġà qegħdin jippreparaw għal kompetizzjonijiet futuri, fejn għal darba oħra ser jaraw li jinżlu magħhom riżultati sbieħ. Din id-darba minn ġewwa l-Ingilterra. Għandu huwa fitness training, cardio, mental, jgħinek ħafna. Min irid jikkompeti, ma importanti ħan lesta wasluh għal competition kif għal daw it-tnejn. Nista ġa looking forward għall-Ingilterra sena d-dieħla. Ġifier mi trid titrejna kickboxing. Għaw ħafna klabb sa' Malta, ħna din ġewwa l-Mosta, però mifruxin għaw xi 20 klabb.